Fil-ġimgħat li ġejjin Strada Stretta se tara diversi proġetti ta' riabilitazzjoni, bl-ewwel wieħed ikun dak tat-taraġġ li jagħti għal fuq triq l-ordinanza. Dan sabiex isir manutenzjoni fuq is-servizzi li għaddejjin minn taħt il-pavimentar li s'issa għadhom qatt ma nbidlu. Il-kap tal-Uffiċċju Proġetti għal Riabilitazzjoni, il-Perit Mirej Fsadni, irrimarkat li biex l-estetika tat-taraġġ storiku tibqa' fidila lejn l-oriġinali se jintuża proċess magħruf bħala mapping. Kull ġebla tkun innumerata minn taħt biex imbagħad meta terġa' titqiegħed f'posta terġa' titqiegħed f'posta fil-post eżatt fejn kienet inqalat. ċerta affarijiet li jridu jiġu kkorreġuti, pereżempju naf jekk hemm il-konkos dak jitnaħħa u ħajerġa' fl-onkum isir ġebla tal-qawwi, flagstone tal-qawwi, ġifieri ovvjament ħajsir improvement. Fejn hemm diżlivelli fejn jistgħu jaqgħu n-nies, ovvjament dawk ħajjiġu kkorreġuti. Dan il-proġett għandu jdum sa massimu ta' 5 ġimgħat. Proġett ieħor għal din it-triq hija żona ta' quddiem Vincenti Buildings fejn se jinbidel il-pavimentar għal materjal li ntuża fil-partijiet l-oħra ta' triq. B'hekk l-art ta' din il-parti se tkun iktar b'saħħitha filwaqt li l-estetika se tkun iktar kompatibbli. Se jsir ukoll titjib viżwali fl-estetika tal-loġoġ tal-qorti. Il-Perit Fsadni ħabbret ukoll li bħalissa għaddej studju fuq is-sistema tad-dawl tat-triq skont id-disinn oriġinali ta' Strada Stretta u li fi żmien li ġej se jkun hemm sejħa l-offerti sabiex dawn jinbidlu wkoll. Il-Ministru Joe Mizzi saħaq li dan it-tibdil se jkompli jagħti ħajja lil Strada Stretta u lil Belt Valletta u b'hekk jiżdied l-interess investiment privat kemm fiż-żoni residenzjali u kif ukoll dawk kummerċjali. Dawn il-proġetti se jsiru bil-kollaborazzjoni tal-Uffiċċju Proġetti e Riabilitazzjoni Transport Malta u Valletta 2018.